Rabja loġikament. Sewwa, u rabja għaliex kien hemm permezz tal-qal reinfurzar tal-jaħsbu ħafna nies fuq l-artisti, li huwa dnub kbir. Ma nistennix mill-Ministru illi xogħlu huwa appuntu illi jaħdem mal-artisti. Din kienet ir-reazzjoni tal-Professur George Mallija waqt il-programm NetLife brabta ma' dak li qal il-Ministru Jose Herrera dwar li l-IQ tal-artisti mhux business oriented, kliem li urta mhux ftit lil dawk l-artisti kollha li jaħdmu qatih. George Mallija saħaq li l-mentalità li l-artist ma jaħdimx iżda jagħmel dak li jagħmel bħala żvok hija mentalità ħażina u li hemm bżonn tinbidel. Huwa saħaq li huwa diffiċli li artist jgħix biss mill-arti tiegħu u għalhekk ikollu bilfors jagħmel xogħol ieħor. Il-Gvern fosthom il-Ministru illi ovvjament xogħlu huwa l-kultura għandu jagħmel minn kollox biex jindirizzah dan il-fatt u anke joħloq opportunitajiet biex l-artisti illi mhux veru ma għandhomx is-sens ta' intrapriża, perché ma għandhomx is-sens ta' intrapriża ma jaslux fejn jaslu, sewwa, illi l-artisti jiġu trenjati bħalma jiġu trenjati nies oħrajn appuntu fl-oqsma tan-negozju, eċetera, biex imexxu quddiem l-arti tagħhom. George Mallija fakkar kif parti sostanzjali midħul tal-pajjiż jiġi minn attivitajiet artistiċi u għalhekk il-kapaċitajiet ta' dawn l-artisti għandhom ikunu apprezzati aktar. Dwar il-pandemija Mallija saħaq li dan is-settur ġie affettwat sew minħabba li diversi attivitajiet kellhom jitħassru u għalhekk id-dħul tal-artisti spiċċa kważi fix-xejn.